liema karatteristika togħġbok l-aktar f'persuna li tħobb? Sportiva u enerġetika għax inħobb ħafna l-isport, għalhekk irid il-persuna li ħankun miegħu inħobb l-isport ukoll u ma jkunx lazy jew joqgħod id-dar fuq is-sofan. Jiena l-iktar karatteristika li toġobni li nkun nista' nafdaħ il-persuna u li jkun ċajtier u nista' nkun persuna normali miegħu. Naħseb li l-persuna tkun tista' tafdaħħa għax ġieli pereżempju tkun trid taqsam xi ħaġa li ma tkunx tista' taqsam ma' nies oħrajn. Il-persuna tkun tista' tieħu ċajta għax inħobb naċċajta ma' sħabi u hekk. U l-persuna tkun sportiva x'jiena nħobb ħafna l-isport u nħobb noqgħod inqasam ballu nlemmulaw. Naħseb karatteristika importanti li persuna jkollu li inti trid tħobb huwa li trid tafdaw biex hu jekk tgħidu xi sigriti ma jmurx ixerrida, li jkun ċajtier u jgħinek meta jkollok xi diffikultajiet u problemi. Kristu jsejħilna biex dak kollu li nagħmluh fl-imħabba. Ħarsu lejn kull kwalità pożittiva. Il-kompassjoni, il-ġenerożità tal-ħin tagħna. Fiċ-ċentru tagħhom hemm l-imħabba għax din hija katalista tal-bidla. Ħajtek fuq liema kwalità hija mibnija.